Pala social media. Sowa, kif taħseb din Malta? What's the state? Tiela fl-imsens, tiela. Iġifir up and coming, iġifir l-ewel konna bdejna li social media kien Instagram, kanna l-ewel influencers jisom Sarżarafa, Ben Kamil. Għambat ġistabliċi TikTok u telaw ħafna iktar nies, biex ta' pal-parek. Pero naħseb li meta jiġi għal social media marketing, l-industrija għada wahda up and coming ħafna, ġifiri għatfadlila fejt mur. Imma dil-ħagġa li joqodu ġibu, sarjen billa. Timestamp. Dil-ħagġa li joqodu jġibu li nanna ta' Ben Kamil xtrat griljozo. Per eżempju, u joqodu jitfawx il-social media channels kollha ta' Parsi News. Xizzoppet jamlu! Tista' tgħidli di jiena inti. Ħanajdlek, din hija ħaġa li sfortunatament naf x'qed jippruvaw jagħmlu, qed jippruvaw jagħmlu isu celebrity culture bħal kif hemm l-Amerika dwar il-E u Entertainment Tonight u People's Magazine. Imma hawn Malta ma tantx tista' tiġri għax l-ewwel net hawn Malta mhux aħna żgħar wis bħala poplu biex ikollna celebrity culture u apparti minn hekk aħna nies li There is fucking access to us, man. No, jekk jien kalkula ruħi pala celebrity. Imma parti tibża. Tista' tiqpa kwiet għal dik. Aħna nies li we're small on size pala pajjiż, imma we're big on ego. Aħna qatt ma ħanifirħu għal xi ħadd, speċi anke ikun hemm xi engagement jew hekk ma tarax il-maġġoranza tal-kommenti jien ħaniżewweġ ukoll fejn hu l-artiklu tiegħi. Imminti mintix bniedma importanti. Ma ħanejdlek x'in id-differenza li jekk inti Kanye West, per eżempju. Da, diffiċli l-access għali ħankaddar tiegħu kollha baw bħajt twil biex ħadd ma jaraw hekk. Jien fucking daloda qabel ġejta u ħriġ nimpep sigaret bil-qalsitta taħt fil-gallerja ta' wara. Qed tifhem ġifieri qed jaraw li bil-qalsitta li jaraw li qed tifhem jiena mhux considered bħala l-allu m'hemmx access għalih il-JD u dal-affarijiet. Imma iktar bażek tixtejn li ta'. Milli toqgħod tgħix dik il-ħojja secluded x'imkien magħluq ħadd ma jista' jkellmek u dal-affarijiet għax tibża minn xi taf kif inti hekk tgħix talġi tħalles. Le, jien ngħix secluded għax ngħix il-Gudja. Imma parti minn hekk. Imma Malta mawr celebrities. Imma wejja, come on, għandna tip ta' celebrities. Ferna, Feros Kossi bal-Lidl. Iwa, le, mux għalek you need to define xinu celebrity. Jekk huwa xi ħadd li taraf imħabba xi mezz ta' media jew entertainment, dak teknikament jiġi celebrity. Jekk inti xi ħadd jiġi fuq, jekk inti kollok ħafna nies, jekk inti imdorri li n-nies jiġu fuqek u jgħidlek inti dak ta' dak. Mela inti għandek ċertu forma żgħira ta' celebrity status. Jiġifieri tgħid li dak ta' dawk tal-mims tal-Libabanju pereżempju dak celebrity. Dak teknikament jiġi celebrity. Għax ħafna nies meta jasbu celebrity jassoċjawhom ma' jiena fil-Kardashians u Brad Pitt u hekk. Ma celebrity tista' tkun għal grupp ħafna iżgħar. Inti laqgħod tkun magħruf għal biċċa xogħol tkun għamilt meta jiġi entertainment. Jien għalija personalment, dak jiġi għandek a bit of a celebrity status. Mela, dal-liba li ġib l-Australjan. Skużani. Li ġi minn barra issa, għax għandu naqaliri u għandu karozza McLaren, karozza McLaren P1. Dana ħaqqu celebrity, ħaqqu post li ġi xaħat tal-flus. Aħna t-nidġennu jew għed intellaw il-post. Dana flus kull mandu ta' mandu xej iktar. U kull jommu Malti. Għax il-fat li kull jommu Malti kullħat jikoħat Da Malti għandu McLaren. Imma forsi il-main point of the story kienet li għandu McLaren u kienet l-ewwel darba li karozza ta' dak il-modell hija ta' Malta. Imma kemm aħna fucking żgħar menta u mentalità ta' pajjiż żgħir għax ġiet McLaren Malta noqogħdu nippostjaw fuq social media la fil-Malta xew li mokk il-ħin kollu kull meta nistorja nagħdel ostja McLaren. I mean, come on, man. It makes sense, jek tara normali. Inti taħseb li pereżempju Joseph Portelli da ma jordmux fil-flus il-da tal-McLaren? Jien ngħidlek jordmu fil-flus. Ejwa, 100%. Meta da l-fucking Joseph Portelli jmur it-Turkija fit-Turkish Buzz jkun il-fucking ħalawa. Ma ġibux da. Ġibu l-Mercury Tower għalleċ iġiġ poster. Millionaire from Malta visits Turkey, l-ostja. From Għawdex, mux from Malta. Millionaire from Għawdex visits Turkey. Ma tara kiex. Imma għanna kif naraw xaħġa ek, you know, like,
Mentalità ta' pajjiż żgħir. Nara naqa' żejda. Inti ġifieri you think it's fine this social media, you think it works. Il-ħaġa aħna u Malta ma tantx għandna x'nagħmlu. Fucking pejjeb. Assaqsien, ġifieri. ġifieri. Fejn il-alarm? Le, jiena dejjem fuq downwards ħalli. Aħna bħala Maltina volja aħna tourist spot popolari ħafna. Apparti minn żewġ cinemas bowling għalli u splash and fall ma tantx għandna x'nagħmlu. U sal-bowling għalli qaseda hemm sewwa. Le, minn għalija għadha hemm. Ma faqgħux jew xamlu biex titħol li. Minn għalija għadha hemm imma spreċta just naqa' downsize palissa biex jibnu madwaru ma dem. Imma aħna dejjem inmaqdru dawn l-artikli. Yes. Però we live for them. Tinsewx Love Island. Dik. Love Island. Xandu ħażin Love Island. Nix ma nies. Love Island kien one of the most successful shows in local television history. That's true. And I mean, tutto rispetto lej il-cast tal-Joe, tal-nies. Ma ħanejċejn. Le, nistan Joe. Tipo dej, ma stax nifhem daw kif Guys, proset għalikom, jala tisplodu fil-popolarità. Imma, kif għadhom valid? Dażgur li għadhom valid. Daw ħanajdlek, jina nemmen li żmien il-Covid, il-mod kif aħna we consume entertainment imbidlet. Daw, speċjalment il-kas tal-Love Island, daw mhux tal-li kienu nies fuq it-television, daw kienu jisom house guests li jkunu magħna fil-living room kull jum għal 6 ġimgħat. Eżatt, dak il-kuġin antipatku. U daw, again, dan it goes to prove my point li n-nies iħobbu imaqdru speċ ta' dan the imposition of celebrity culture, zobbi unek, imma dan at the end of the day, meta jkun hemm in-nies u għandhom xi sigrit jew għandhom xi ħaġa x'jgħidu, in-nies hekk ħajkunu. Jekk jiena jiġina house guest bla flok. Għax daw għastja Madonna jekk kien hemm 20 puntata 20 minnhom bla flok. Però jien vera nħobb nimmaġina li daw għax daw ħafna minnhom bil-kien kellhom ħwejjeġ għall-maġġoranza tal-filmi. Imma speċ like behind the camera jkunu and it was cold. Insomma, le actually kien il-maltemp. You signed the contract. Keep it off.